Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-Power Station il-ġdida jikkonkludi li rebaħ min verament kien ħaqqu u li l-proġett tal-Power Station il-ġdida huwa provoħra tal-bidla kbira fis-settur tal-enerġija. Sostnew dan il-Ministru Ian Borch u d-Deputat Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjegaw fid-dettall l-analiżi tal-Awditur Ġenerali li konkluda li l-proċess kien ġust u trasparenti. Il-Ministru Ian Borch fakkar li dan mhux l-ewwel ċertifikat għal dan il-proġett li qiegħed jitfa' 80 miljun euro fis-sena fi bwiet tal-familji Maltin mir-roħs tal-kontijiet. Huwa tkellem dwar il-fatt li pajjiżna ma jistax jafda 100% l-produzzjoni tal-elettriku fuq pajjiż ieħor u spjega li l-għażla tal-Electrogas kienet l-irħas waħda. Tant li skont il-Eurostat illum pajjiżna għandu raba l-irħas kontijiet fl-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar mill-aħħar in-nies illum jafu li l-om snin sħaħ jirċievu kontijiet ħafna iżjed orħos minn dak li kienu jirċievu taħt Gonzi PN illi fil-verità kienu ivvutaw bil-qalb sabiex jolluhom. U allura saħarsu l-qudiem sabiex nitgħallmu minn din l-esperjenza u nkomplu naħdmu għal ġid tal-poplu Malti Wawċi. Dwar il-prezz tal-elettriku mill-interconnector u dak tal-power station tal-gas, il-Ministru Borch qal li llum il-prezz tal-interconnector fil-ħinijiet bejn is-6 u l-10 ta' filgħaxija huwa ta' 129 euro kull megawatt hour. Dan meta mill-power station huwa ta' 78 euro kull megawatt hour. Min-naħa tiegħu id-Deputat Laburista Robert Abela fakkar li dan hu rapport li juri kuntrast mar-rapport tal-BWSC fi żmien il-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela qal li l-awditur ma sabx l-allegazzjonijiet ta' tixħim li b'mod irresponsabbli allega l-Partit Nazzjonalista. Stqarri li dan ir-rapport jikkonferma li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu hekk kif inhu meħtieġ fis-saldna ta' dritt. Kien proċess illi l-Awditur Ġenerali tieħ ċertifikat ta' korrettezza, ta' trasparenza, ta' kontabilità tal-mod li għandu jservi bħala mudell ukoll għal proċessi ta' public procurement illi għandu jsir fil-futur. Fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk kellna każ fejn tikkuntrastaħ mal-rapport tal-Awditur Ġenerali fil-każ tal-BWSC. Fejn dakinhar l-Awditur Ġenerali kien sab li kien hemm id-duħħan u waqaf fuq id-duħħan għaliex tafaħħa b'mod ċar li kien hemm affarijiet iktar mid-duħħan f'dal każ mhux tal-li ma sabx duħħan, tal-li sab biss arja nadifa.